Il-vot fit-8 ta' Ġunju se jkompli witti triq għal progress u s-suċċess huwa vot favur il-ġustizzja għal min ħadem għal pajjiżna. Kliem il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt attività b'folla sabiħa ta' nies fil-Pjazza tal-Mosta. F'merħba mill-isbaħ min nies preżenti dwit lajta tal-aħna huwa akbar mill-jiena. Dr. Abela tenna li minkejja li l-Partit Nazzjonalista jitkellem favur il-ġustifikazzjoni ta' gwerra qaddisa, il-Partit Laburista jitkellem dwar il-ħidma sfiqa għal ġid tal-pajjiż. Ejjew fil-ġimgħat li ġejjin ninneutralizzaw il-provokazzjoni b'aktar ħidma, b'aktar imħabba lejn pajjiżna u b'aktar kalma. Huma jipprovokaw u aħna nistinkaw. Huma jipprovokaw u fit-8 ta' Ġunju aħna nivvotaw. Il-Prim Ministru rimarka li l-Oppożizzjoni temmen li għandha l-monopolju fuq is-sewwa biex issejjaħ attakki bħala argumenti fatwali dwar inkjesta li timeline tagħha juri li ġiet konkluża fil-mument li fetħu nominazzjonijiet għall-elezzjonijiet ta' Ġunju. Imbagħad l-istess oppożizzjoni mmexxija minn establishment attakkat il-ħajja privata ta' ġudikanti u insulentat istituzzjonijiet oħrajn. Il-Prim Ministru nnota l-importanza tas serenità li bihom jridu jsiru l-proċessi u tenna li kull min jaqdi lill-istat b'lealtà u integrità se jsib lilu spalla ma' spalla miegħu. Jien lil dawk li jaqdu lil pajjiżna ser niddedika ħajti, niġġieled għalihom, saħħti kollha lihom, saħħti kollha biex inkun tarka tagħhom. Għaliex lil min iħobb lil pajjiżna jien imħabba ser rodlu lura u ma ser ħalli l-ħadd li l-ħadd jirrikattom tal-li jwettqu xogħolhom b'mod onest. Hawnhekk il-mexxej Laburista semma wkoll lil Chris Fearn li taħajtu biex jaqdi lil pajjiż u qal li l-Partit Laburista u Malta huma kburin bih. F'messaġġ ċaru sod il-Prim Ministru tenna li l-fiduċja tan-nies hija l-mod ta' kif jiġi megħlub l-establishment li ma jrid xejn għajr poter. B'differenza tim Malta u affukat biex ikompli tejjeb ħajjet in-nies. L-moviment tan-nies qatt mu se jirnexxielhom jifirduna minn man-nies, qatt mu se jirnexxielhom jifirduna minn magħkom. Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fejn aċċenna l-grupp saħtu ta' kandidati li għandu l-Partit Laburista biex ikompli jibni fuq it-tajjeb li diġà sar b'differenza għall-lan li għandu ħaddieħor. Għalulna rebħa ta' kunsilli jriduha biex ipinġu l-mappa blu għalulna. Ara aħna meta nħarsu lejn il-lokalitajiet aħna il-bajda u l-ħamra naraw. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-vot ta' 8 ta' Ġunju huwa vot favur gvern li jkompli jaħdem għas-saħħa tal-Maltin u l-Awċin kollha. Vot favur li nkomplu fit-triq tal-progress u tas-suċċess. Id-deċiżjoni se tkun fidejkom, is-saħħa fidejkom, is-saħħa l-Mostin, is-saħħa l-Awċin, is-saħħa lil-Maltin. Grazzi, minn qalbi, grazzi.